kif għatawni għadu mux jifem triqat id-destin jew għadu jaħseb li weħed fi żmien fejn kollox kien li kien Bas imxejna mxiet il-jiem sewwaqna kollha ħajjitna flimkien fassana toroq l-ola kwalità ksibna id-dinjità ġrajiet li lilna jagħtu tant stima ġrajiet li jagħmlu l-ħolm realtà ġrajiet li mlew il-poplu tant ħeġġa ġrajiet li saħu dis-soċjetà xi trid tħabbat biex taħdem u tkattar il-ġid tollhom u twettaq dak kollu mixtieq lesta twibti triq għalhekk jekk daqqa nofru dal-ħsieb ninsew il-firda u nagħixu taħbir naħdmu bla qiegħda u nagħtu kull dmir sabiex niftħu kull bir ġrajiet li lilna jagħtu tant stima ġrajiet li jagħmlu l-ħolm realtà ġrajiet li mlew il-poplu tant ħeġġa ġrajiet li saħħu dis-soċjetà bħali naqtu it-fit inħarsu breqqa il-libertà nagħtu sem tagħna minna dewwien flimkien għal dis-soċjetà ġrajiet li lilna jagħtu tant stima ġrajiet li jagħmlu l-ħolm realtà ġrajiet li saħħu